Wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil talab spjegazzjoni mid-deputat mexxej Laburista Chris Cardona dwar kif fil-każ ta' Toni Bezzina persuna bidel ix-xhieda tiegħu għal waħda miktuba u firmata fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, issa Simon Busuttil ikkondanna l-aġir tal-Midja Laburista fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Toni Bezzina. Baġir skandalus daħlu fil-post tax-xogħol ta' Toni Bezzina li huwa post ta' Ministeru il-Dipartiment tal-Public Works illi mhux suppost jidħlu fih. Jiġifieri xi ħadd għal raġunijiet politiċi ta' ċess li Super One din hija oxxenità. Din il-ġimgħa kompla l-każ fil-qorti dwar allegazzjonijiet li saru mill-ġurnal tal-General Workers Union. F'dawn ir-rapporti jingħad li l-perit Toni Bezzina qabad ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex jagħmlu xogħol fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq. Il-perit Bezzina qed jiġħad dawn l-allegazzjonijiet u saħansitra resaq libel fil-konfront ta' dan il-ġurnal li ma libel issa jmur għal fażi ta' appell. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, deputat mexxej Laburista ġdid il-Ministru Chris Cardona għal il-medja tal-Partit Laburista kellha kull dritt li tmur tistaqsi lil Toni Bezzina bħal meta medja oħra tistaqsi lil politiċi u persuni oħra pubbliċi. L-ħares naslu f'pożizzjoni li ma nħallux il-ġurnalisti jagħmlu mistoqsijiet. Ma dawn fl-uffiċini, ma taħsibx ġifieri tistru xi regoli ta' ċivili. Iżda d-differenza f'dan il-każ hi li l-kamera ta' One News tħallit tidħol sal-uffiċċju fejn jaħdem Toni Bezzina. Fis-servizz tal-aħbarijiet stess jingħad ipprova minn hemm u prova minn hawn daħlu sal-bib tal-uffiċċju ta' Toni Bezzina. Prova minn hemm u prova minn hawn spiċċajna wara l-bib tal-uffiċċju tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li wasal iż-żmien li l-atteġġjament ta' dan il-gvern inwarbuh darba għal dejjem. Din it-tip ta' attitudni hija ħaġa illi iġrina ħilsu minna fis-sentejn li ġejjin. Għaliex din it-tip ta' bullying illi jsir fil-konfront ta' kulħadd li ma jaqbilx minnkom jeħtieġ li neħilsu minna.